Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola nqabdet tiċ-ċensura u tneħħi kummenti li ma jaqblux mal-pożizzjoni tagħha fuq il-kontenut li titfa' fuq il-medja soċjali. One News jista' jiżvela dan wara li tlieta flaxija bosta persuni għamlu kuntatt ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet fejn sostnew li Metsola u t-tim tagħha iċċensuraw il-kummenti tagħhom brabta mal-pożizzjoni li din ħadet fuq l-aħħar żviluppi fl-Ukrajna. Wara tħabbar ftehim li jista' jwassal għal waqfien miġdied tal-perjodu ta' xahar bejn l-Ukrajna u r-Russja, Metsola mill-ewwel ħarġet fuq il-medja soċjali tikteb li dan il-ftehim u pass importanti li l-kol ħadimna għaliha. Kien hawnhekk li tlonk reaġixxew bosta persuni taħt l-istess status ta' Metsola fejn sostnew l-ipokrezija ta' din id-dikjerazzjoni wara li kienet istess imbottat kemm felħed favur armamenti u gwerra, bl-aktar riċenti jkun il-pjan Ewropew ta' 800 biljun euro imsejjaħ Rearm Europe. Madankollu ħafna minn dawn il-persuni raw il-kummenti kostruttivi tagħhom imneħħija minn Metsola biex ma tiddirx kera ma' segwaċi. One News fil-fatt jista' jippubblika numru ta' kummenti li jekk illum wieħed imur ifittixhom taħt l-istatus ta' Metsola ma jsibhomx iżjed hemmhekk. Fosthom kien hemm dak ta' Josef Bonnici li l-Metsola qalilha ara tipprova xtieħu l-mertu int wara li xbajt it-tella filmati biex il-pajjiżi kollha jixtru l-armi. Ma tellajx filmat wieħed biex tappella l-paċi, dejjem fuq l-armi tkellimt. Fuq l-istess linja taħsib kiteb Charlo Desira, il-President tal-Parlament Ewropew kitbilha hekk. Int ma ħdimx għaliha, int ħdimt tal-gwerra u f'dawn it-3 snin lanqas il-sintu darba l-kelma ceasefire. Il-mertu tal-Amerikani li qed iġibu lill-Ewropa irrelevanti fil-kontinent tagħna stess. Dan il-kumment ukoll spiċċa tneħħa. Saħansitra s-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista John Gregg li s-suġġett jolqtu direttament fir-rwol tiegħu kellu l-kumment tiegħu iċċensurat u mneħħi minn Metsola. Gregg indirizza il-Metsola u għalilha li 3 snin ilha President tal-Parlament Ewropew u ħlif tippoża ritratti u tħamba fuq xiri ta' armi m'għamlitx. Għalilha issa tasal titkellem fuq il-paċi? Bħal dawn il-kummenti li ġew iċċensurati hemm biżibilju oħrajn li One News għandu kopja tagħhom u llum ma jinsabu mkien taħt l-istatus li tefat Metsola fuq Facebook. Madankollu din it-tattika ta' ċensura minn dik li titkellem ħafna fuq il-libertà tal-espressjoni ftit ħallet effett kif it-3 fil-għaxija u l-4 filgħodu kienu bosta li kitbu fuq l-ipokrezija tad-dikjarazzjoni ta' Metsola issa li seħ dan l-iżvilupp. Fosthom kien hemm id-deputat mexxej Laburista u kap tad-delegazzjoni fil-Parlament Ewropew Elix Aġus Saliba, l-Europarlamentari Laburista Daniel Attard u l-eks deputat mexxej Laburista Daniel Mikallef. Saħtant waqt l-indirizza lill-Parlament Ewropew l-4 filgħodu, l-Europarlamentari Thomas Bajada staqsa jekk iridux il-paċi jew li titkompla l-gwerra. Huwa esprima tħassib tiegħu dwar il-bidla drastika fil-prijoritajiet tal-Unjoni Ewropea waqt li wissa kontra mudell ekonomiku mmexxi mill-gwerer aktar milli l-benesseri soċjali tal-komunitajiet.